Komplew jaddu aktar ġranet u minkejja li r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards kien ċar ħafna u minkejja li Rosien Kutajer saħansitra qed tkun investigata, hi għadha tifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista u numru minn sħaba għadhom jiddefenduha. Wara li fil-ġimgħat li għaddew diversi ministri u segretarji parlamentari qalulna li kienu komdi b'Rosien Kutajer magħhom, l-istess jidher li hu il-Ministru Rodrigue Galdés. Ministru, għalfej għadkom tiddefendu Rosien Kutajer u ma teħdet l-ebda azzjoni fil-konfront tagħha? Naħseb jiena diġà rispondejt kemm il-darba, Rosien. Però minn mindu rispondejt kien hemm żviluppi bħal li qiegħda tkun investigata. Inbidlu daqsxejn l-affarijiet għax m'għadix biss mill-Kummissarju tal-Standards issa. Naħseb ma għandix inżid iktar mal-li diġà għedt għaliex Rosien ġarret ir-responsabbiltà tagħha anke dak iż-żmien bħala segretarju parlamentari. Iż-żmien li semma l-Ministru kien iż-żmien fejn Rosien Kutajer irreżenjat mill-Kabinett iżda baqgħet deputat tal-Labor, żmien fejn il-Prim Ministru Robert Abela kien saħaq li se jistenna l-eżitu tar-rapport tal-Kummissarju qabel jieħu azzjoni li anke issa li ħareġ ir-rapport Robert Abela għadu ma ħax. Għalija l-każ huwa magħluq. Ġifieri inti temmen li anke bl-allegazzjoni li hemm fuqha u bl-investigazzjoni li għaddejja li għandha tibqa' parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. Kulħadd responsabbli ta' għamilu u jirrispondi hu bħala persuna. Fl-aħħar jiem id-deputat Laburista Rosien Kutajer instabet ħatja ta' ksur ta' etika bil-mod kif daħlet eluf minn senserija fuq proprjetà fl-imdina illi rrid jixtri Jorgen Fenech. Rosien Kutajer ikkonfermat li ħajret lil sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Fenech biex jara proprjetà fl-imdina. Ikkonfermat ukoll li kienet irċiviet 31,000 u 9,000 euro mingħand Jorgen Fenech. Dan fil-waqt li jeżistu numru kbir ta' ċents bejn id-deputat Laburista u l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Naf li wkoll mara li għandha ċertu kapaċità u ċertament wieħed jara wkoll li jista' jkompli jaħdem ukoll ma' Rosien il-qudiem. Din l-aħħar saga ta' Kutajer li ilha snin fil-medja fuq rapporti vari li jorbtuha mal-imprenditur akkużat bl-involviment fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia komplet tpoġġi pressjoni fuq il-Grupp Parlamentari Laburista u aktar fuq il-Prim Ministru Robert Abela. M'għandekx problemi inti u l-grupp biex terġa' tikkontesta? Lanqas xejn. Kien Kutajer, Net News.